Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista għal Kunsill Lokali ta' Taslima, Kevin Wayne, qal li qegħdin jiġu intimidati mill-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. F'botti diretti lejn Delija, Wayne kiteb fuq Facebook li mbilli kap ta' partit jiġi elett b'mod demokratiku ma jfissirx li l-partit qed jitħaddem b'mod demokratiku. Qal li d-demokrazija ta' veru ma tfissirx li n-nies qrib il-kap tal-partit jitqabdu jintimidaw lil dawk li ma jaqblux magħhom. Il-messaġġ ta' Wayne ġab reazzjoni immedjata ta' partitari nazzjonalisti. Nikja Zoppardi, membru fil-moviment żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista u persuna qrib il-fazzjoni ta' Simon Busuttil, kiteb spot on. Iżda lil Wayne wiġbu wkoll Pier Portelli, kunsillier ta' Taslima u persuna qrib Delija. Talbu jgħid min qed jintimidah. Dlonk reġgħet kienet it-tweġiba ta' Wayne li qalu li bħalissa qiegħed jiġi intimidat b'emil aggressiv minħabba sempliċement kumment ġenerali li għamel dwar il-politika fuq Facebook. Lil Portelli wiġbu wkoll l-avukat Andrew Borg Cardona, qallu li kulħadd jaf x'inhu u ġibidlu l-attenzjoni kif il-mument gidbet fuq l-Occupy Justice, organizzazzjoni li hija tant għal Borg Cardona u l-fazzjoni ta' Busuttil li mhux l-ewwel darba li talbu għar-riżenja ta' Delija. Lil Wayne kitiblu wkoll David Grixti, ex uffiċjal ieħor qrib Simon Busuttil, huwa kiteb li l-impożizzjoni qatt mi demokratika. Fuq il-post ta' Wayne kien hemm ħafna nazzjonalisti li qablu ma' dak li kiteb. Persuna oħra bl-isem ta' Jamie Vella sejjaħ il-messaġġ ta' Wayne bħala brillanti u dirett. Qal li l-insigurtà li qiegħda tinħoloq fost dawk li jħossuhom intimidati tgħid ħafna dwar il-qagħda preżenti. Intant Kevin Wayne, apparti li huwa kandidat huwa kunsillier tal-Kunsill Ġenerali u membru fil-Kumitat Sezzjonali Sliema. Bwa News jista' jiżvela li Wayne kien wieħed mill-persuni li ma rridx jagħti l-appoġġ tiegħu lid-dikjarazzjoni li l-Kumitat Sezzjonali ta' Taslima kien imġiel jagħmel b'appoġġ għal Delija. One News jista' jiżvela wkoll li lanqas il-Kumitat Sezzjonali ta' Għawdex ma rid jagħmel dikjarazzjoni ta' appoġġ lejn Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.